Waqt żewġ żjarat separati falqa ta' bidwi fil-Baħrija u razzetta raħal jipproduċi b'ġbejniet friski mill-mellieħa ġiet enfasizzata l-importanza li l-provista tal-ikel lokali tissaħħaħ u għal dan il-lan il-Manifest Laburista Int Malta qed jipproponi iżjed miżuri b'saħħithom. Id-Deputat Prim Ministru Jim Borg li żar l-għalqa fil-Baħrija qal li waħda mill-akbar kisbiet kienet ir-riforma komprensiva tal-art agrikola li introduċiet qafas legali biex tiġi protetta l-art għall produzzjoni tal-ikel. U spjega wkoll li matul l-2025 tħallsu madwar 70 miljun u nofs euro fajnuna diretta lil bdiewa flimkien ma' investimenti oħrajn ta' iktar minn 28 miljun euro taħt il-programm ta' żvilupp rurali. Borg semma wkoll investiment fil-pitkalija biex jiżdiedu trasparenza u l-effiċjenza kif ukoll il-bidu tal-ħidma fuq Farmers Market ġdid f'Taqali. Imma aktar minn hekk kemm hija importanti il-provista tal-ikel. U allura il-fatt illi ituna ta' kuljum l-ikel bnin u ġenwin minn l-eliq tagħhom. Għaldaqstant anke il-manifest elettorali Int Malta qed jara numru ta' miżuri importanti li jkopnu jibnu fuq dak li għamilna matul dawn 13 sena. Sa dan it-tant fil-mellieħa d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Eliksa Ġus Saliba qal li fl-aħħar 4 snin il-Gvern investa madwar 28 miljun euro f'appoġġ lir-raqqala permezz tal-iskema ta' stabilizzazzjoni tal-prezzijiet u semma wkoll l-introduzzjoni ta' ekoskemi ġodda għal benesseri tal-annimali u l-kontinwazzjoni tal-Capital Support Scheme għal diversi setturi tal-bejjem. Fost il-kisbiet ewlenin semma r-rikonoxximent DOP għal ġbejna tan-naċ Maltija kif ukoll investiment ta' madwar miljun euro fil-biċċerija pubblika biex jiġu modernizzati s-sistemi tal-proċessar tal-laħam. Illum il-ġurnata wara ħidma ta' diversi snin li saret minn Gvern Laburista, il-ġbejna tan-naċ hija rikonoxxuta wkoll b'ċertifikazzjoni Ewropea. Dan sabiex inkomplu nipproteġu wkoll din it-tradizzjoni, din il-parti importanti mill-kultura Maltija. Fil-manifest elettorali però qed inkomplu naħdmu sabiex nejnu aktar lil dan is-settur. Barra l-investimenti li saru fil-biċċerija u anka fejn jidħol is-servizzi veterinarji għar-raħħala li tjiebu b'mod qawwi ħafna matul dawn l-aħħar snin. Issa rridu mmorru l-pass li jmiss biex inkomplu nejnu f'dan is-settur. Iż-żewġ deputati mexxejja qalu li fil-futur lan jibqa' lil bdiewa u r-raħala jingħataw prezz ġust għall produzzjoni tagħhom, jitnaqsu l-ispejjeż u jiżdiedu l-opportunitajiet biex il-prodotti lokali jaslu direttament għand il-konsumatur. Fost il-miżuri mħabbrin hemm skemi biex dawn jiksbu titolu fuq art jew irtsiset tal-gvern li ilhom jaħdmu ilma potabbli b'xejn għar-raħala kummerċjali u estensjoni tas-sistema ta' New Water għal aktar żoni agrikoli. Tħabbar ukoll servizz ġdid għal ġbir ta' bejjem mejta biex jitnaqsu l-ispejjeż u riski sanitarji flimkien ma' jnuna r-riċiklaġġ tal-plastik agrikolu u sistema nazzjonali ta' ċertifikazzjoni ta' kwalità tal-ikel lokali. Jakkumpanjaw lid-deputati mexxejja kien hemm il-kandidati laburisti James Gregg, Carlos Zarb u Deborah Xkembri.